Twilet b'siequ difettuża, tellaq kontra Oscar Pistorius fl-Olimpjadi u issa ddeċieda li jaqta' siequ barra biex ikun jista' jibqa' jiġri. Din hija parti mill-istorja ta' Antonio Flores, żagħżugħ ta' 27 sena li f'ħajtu ltaqa' ma' għadd ta' diffikultajiet. L-ebda waħda iżda ma ħallija taqtalu qalbu milli jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Antonio qal li twieled bil-kundizzjoni magħrufa bħala l-clubfoot fejn is-sieq il-leminija kienet ħares lejn ix-xellugija. Ftit ġimgħat wara twelid għaddejt mill-ewwel proċedura l-ewwel surgery, kien kont sejr tajjeb u hekk, però mbagħad tal-ħabta ta' meta kelli sudok 6 snin kelli nerġa' ngħaddi minn diversi proċeduri oħrajn. U li ġara mbagħad saqajja minn hemmhekk għalkemm ma baqgħetx ippuntata lejn id-direzzjoni l-oħra, baqgħet naqra deformata meta kelli su 13-14-il sena. Kellna darba telli għal iskola tal-bejn il-klassi u kon ġejt ir-raba' jgħidilli u skantajt jienet bil-kundizzjoni għandi xorta mort tajjeb u minn hemm isa bdiet l-imħabba l-isport. U kont bdejt l-atletika fi xi meta kelli 14, u mbagħad għall-ħabta ta' xi 2007 kont skoprejt li jeżistu l-Paralympic Games u tajjart li għalihom u minn hemm u minn hawn kont tlajt nikkompeti Beijing għal 2008 Paralympics. Iżda Antonio għaliex iddeċieda li jaqta' siequ barra. 2009 and 10 bdew ħirġin injuries u hekk u jiena ħsibt li kienet xi ħaġa temporanja. Kont naqqas naqra l-isport mill-atletika, kont bdejt powerlifting, kont sejr tajjeb u hekk, u mbagħad meta rġajt provajt nirritorna għall-ġiri, rajt li qed reġa' ġejlu ġieħu hekk u kien hemm min semmi li proċedura li tista' ssir li hija fusion tal-għadam, bażikament li kull jog jingħaqad ma' xulxin iżda titlef ħafna mobilità minn sieqek allura mixi wkoll ħajkun problema ħseb wara kemm ħatamel sport. Mbagħad kien hemm is-soluzzjoni l-oħra li hija drastika aktar bħal ta' amputazzjoni. Preferejt amputation għax fl-aħħar mill-aħħar tista' tagħmel kollox tagħmel tilħaq iktar potenzjal biha għax tista' tagħmel sports tgħix ħajja normali as such. Minkejja d-diffikultajiet li għadda minnhom, il-motivazzjoni ta' Antonio hija inkredibbli. Bit-bissima fuq wiċċu, tkellem dwar il-mira tiegħu wara li jkun jista' jerġa' jibda jiġri. Jiena dik ix-xewqa, naf li għadha viċin, però Tokyo 2020 dik hija goal u jekk jew bekk jekk ma nilħuqx għal ta' dik nippruvaw ta' wara. Antonio kellu wkoll messaġġ għal dawk li jinsabu għaddejjin minn xi mument diffiċli. Jiena dejjem nisħaq fuq il-punt li qatt m'għandek taqta' qalbek, ċertu affarijiet li jidhru impossibbli mhux dejjem huwa hekk, billi tagħmel ħiltek naqra iktar, għandek ċans tasal u tagħmel affarijiet li qatt kont taħseb li huma possibbli.